Is-seta morali ita li masuraj għandha l-ħila qawwija żżar mal-mekkaniżmi ta' difiża li jista' jkollu ħaddieħor u jekk tiftaħ il-bieb għall-ħidma politika. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta ħasem f'tifkira ta' tħaġġir ta' Manuel Dimek fħal qormi li seħħ fil-21 ta' Jannar 1912. Għax bħal Manuel Dimek, aħna nibqgħu nemmnu fl-aqwa ħiliet ta' kull bniedem u fil-kapaċità ta' kulħadd li jtejjeb. Joseph Muscat saħaq lil-ġraja ta' Manuel Dimek turi kif b'seta' politika mingħajr awtorità morali wieħed ma jistax jiggverna u joħloq il-bidliet soċjali u politiċi meħtieġa. Dimek ma kellux seta' politika, iżda bis-seta' morali tiegħu kellu l-ħila joħloq bidla, bidla soċjali mill-qiegħ b'riperkussjonijiet kbar politiċi u saħansitra kostituzzjonali. Għal daqstant hemm lezzjoni x'wieħed jitgħallem mill-ġraja ta' Dimek u l-effett li ħalla warajh. Il-politika tagħna ta' pajjiżna għandha tkun waħda ta' komprensjoni. Għandha tkun waħda li tagħti qiegħ ta' ħbiberija lil kull min Malti u barrani. Irid jagħti lil dan il-pajjiż sem pożittiv għallena u l-prosperità tal-poplu tagħna. Muska għattenna li meta niġu għall-paċi u l-progress fin-naħa tagħna tad-dinja, meta niġu għall-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem m'għandniex naċċettaw is-sitwazzjoni kif inhi. Imma għandna nkomplu naħdmu għall-bidla soċjali li ġġib il-ġid għall-kulħadd. F'din l-attività ġew ukoll preżentat il-ktieb ġdid mis-sensiela kotba soċjalisti b'isem ta' Manuel Dimek il-bieraħ illum għada. Fid-diskors tiegħu Patri Mark Montebello li huwa wkoll editur tal-ktieb irrakkonta li din il-ġraja seħħet nhar il-21 ta' Jannar 1912. Dak iż-żmien Dimek li kien skomunikat mill-Knisja kien waħal ħafna viżi mal-ħitan biex jiġbor in-nies għall-laqgħa. Madanokollu l-vigarju tal-isqof iprova jwaqqaf lil Dimek milli organizza din il-laqgħa.